Sissa l-petizzjoni favur il-protezzjoni tal-embrijuni ġiet iffirmata minn 8600 persuna u għadha miftuħa. Din qed issir fid-dawl tal-emendi mressqa mill-Gvern għall-Att dwar protezzjoni tal-embrijuni. Fi stqarrija, l-Speaker Anġlu Farrugia qal li ħsara li kienet rapportata fis-sistema online tal-petizzjonijiet fis-sit elettroniku tal-Parlament kienet dovuta għal tibdil tekniku minn Google. Dan intqal b'referenza għall-ilmenti li deru fuq il-medja soċjali u fil-ġurnali online dwar l-iffirmar tal-petizzjoni favur il-protezzjoni tal-embrijun li bħalissa tinsab miftuħa għal firem fuq is-sit elettroniku tal-Parlament. Il-problemi rriżultaw il-ġimgħa li għadda u kienu rapportati minn diversi persuni li ppruvaw jiffirmaw din il-petizzjoni. Is-sistema reġgħet lura normali tnejn filgħodu, sostna l-Speaker. Brabta ma dan is-suġġett il-Parlament se jkun qed jieħu l-vot fi stadju tat-tieni qari nhar l-erbgħa filgħaxija. Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-Eżekuttiv tiegħu kien iddikjara li huwa favur il-ħajja sa mill-konċepiment. Għada fil-vot dwar l-emendi għall-Att dwar protezzjoni tal-ġuf, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ta' free vote lid-deputati tal-Partit Nazzjonalista.